Stephanie u Anton Grek kellhom wilt, Jasmine, twelid mistenni b'tant ferħu għożza iżda li ġab miegħu sfidi, inkwiet u ġieħ ta' qalb. Żgur mhux il-mod kif ġenitur qatt jista' jimmaġina li jkun twelid ta' wilt. Ma' TVM News, Stephanie Jasmine tiddeskrivi l-ewwel mumenti ta' twelid ta' binthom. Jasmine, it-tifra tagħna, twildet u kellha nuqqas tossiġnu. Dak il-ħin kull ma niftakar huwa li tefgħu fuqi mingħajr ħajja u daħlu t-tobba u ħadwa u tegħu jiġru biha. Jiġifieri hija esperjenza li diffiċli għal ġenituri u diffiċli kull min jgħaddi minnha. U jekk dan il-mument kien jibes għall-omm daqstant ieħor għall-missier Jasmine. Esperjenza li ma nixtieq li ħadd ma jgħaddi minnha, hija esperjenza trawmatika ħafna. Min-naħa tiegħi kelli nara t-tifla jtu għannibs biex terġa' tieħu l-ħajja. U f'dak il-moment inti d-dinja tiegħek tkun krollat. Stephanie tispjega kif kontrarjament għal dak li normalment jiġri minflok ħadet lil bint tad-dar ħallita fit-taqsima tal-kura intensiva tat-tfal l-MPICU. B'sew ħafna intisek ħarejt biċċa minnek warajk, hekk kont inħossni kont ngħidilhom qisni jiena u imma minix għax il-parti biċċa minni l-oħra qiegħda l-MPICU. Kemm Stephanie u anke żewġa Anton jgħidu li liv waqt il-perjodu li matulu trabi jkunu fl-MPICU huwa bżonn aktar minn kollox. Ġeneralment inti meta ħtuħu l-rif għal xi ħaġa li ħadħu gost tagħmel, anke jekk hija parenti għax int ħadqatta' rif ma' wliedek. Fil-verità dan huwa rif fejn inti qiegħed ma' bintek, ibnek, li qiegħed trisptar li minn ġurnata l-oħra ma tafx x'ħajjejx, x'ħatejx, li dejjem hemm komplikazzjonijiet ġodda li filgħodu ma tafx ħajġib. Ma' TVM News Anton Grek jgħid li liv bħal dan daqskemm jittama l ħadd ma jiġi bżonnu daqstant ieħor huwa importanti. Li huwa bżonn, huwa neċessità huwa ta' importanza kbira. Mhuwiex liv bħal oħrajn ma nixtieq li ħadd ma jieħdu dal-liv onestament, ma nixtiequ fuq ħadd. Però huwa mument fejn inti bħala ġenitur, bħala koppja, huwa mument fejn inti ma tibdix taħseb fuq affarijiet oħra, huwa mument fejn inti għandek bżonn tkun mal-familja.